Il-ħidma fuq il-proġett ġdid ta' respajtu servizzi transitorji għal persuni b'diżabilità bħal Kirkop issa waslet fl-aħħar fażi tagħha hekk kif ix-xogħlijiet ta' finishing is-set jittestew. S'issa testa madwar 70% tal-proġett. Dan il-proġett li qed jitmexxa minn aġenzija sapport b'investiment ta' 1.4 miljun euro għandu lan li jipprovdi mhux biss sapport temporanju iżda wkoll għajnuna u t-taħriġ meħtieġ biex persuna b'diżabilità jkunu jistgħu jgħixu ħajja indipendenti fil-komunità b'mod dinjitus u skont il-ħiliet tagħhom. Dan il-proġett se joffri servizzi transitorji għal persuni b'diżabilità li jkunu qed jagħmlu passi lejn għejxin indipendenti. Żaret dan il-proġett il-Ministru għall-Inklużjoni Ġulja Farrugia. Respite huwa importanti biex ikonna spalla għal dawk il-ġenituri li jew għandhom bżonn intervent mediku, nkella għaddejjem il-burnout, jew nkella għandhom bżonn ta' safar jew xogħol barra l-pajjiż u jkollhom persuna tifel jew tifla b'diżabilità u ma jkollhomx min jagħtihom daqqa tajt. Ir-respite huwa kruċjali, kien hemm nuqqas anke ta' binijiet simili fin-naħa t'isfel ta' Malta u allura din se tkun l-ewwel investiment tal-Gvern Malti biex bħal Kirkop ikollna dan il-konċett ta' respite. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Sapport Oliver Xikluna spjega fiex waslu x-xogħlijiet ta' dan il-proġett. Dan il-proġett issa wasal fl-aħħar fażi tiegħu qed naraw il-proġett jingħaqad anke infrastrutturalment, il-tqejjed tal-madum u affarijiet oħra. Fil-żmien li ġej ħajkun ukoll qed jiġi mammar blift tal-apposta u jingħalaq bħala proġett. Aġenzija Sapport qed tippjana li din il-binja tkun lesta biex tibda tilqa' l-ewwel persuni b'diżabilità sal-ewwel nofs ta' din is-sena hekk kif il-preparamenti finali jinsabu fl-aħħar stadji. Preżenti kien hemm is-sindku tal-lokalità Matthew Ġużammit.